jiena minn dejjem kont iħobb il-Malti, u loġikament kont qed nagħmel ukoll il-Malti l-Università flimkien mal-Ingliż dak iż-żmien. Nitkellem fuq tard fi snin 70, di xi 76, 77 dawk li qed ngħidu ħafna żmien ilu. U niftakar nispeċi kien għadu kif irtira il-professur José Aquilina. Fatt kienet dik is-sena jien ma ħaqtux. Qatt m'allimni il-professur Aquilina. Kemm kont nafu fatt kitib li d-daħla ta' waħda mill-ġabrijiet li kont ktibt meta kont għadni il-Junior College, dak iż-żmien kienet laqda l-iskola sekondarja ogħla, Junior College. Għoddi kont nafu f'dak is-sens, imma qatt m'allimni għax kien irtira appuntu fil-bidu dik is-sena li tħanna aħna. Fil-fatt laqda tal-Malti dak iż-żmien kienet anke għamlet ċerimonja żgħira u niftakar tajnieh dajsa tal-fidda bħala tifkira. Ritratti għadhom jeżistu l-okkażjoni. U niftakar nispeċi kont qed għaliex ma nidħolx fl-għaqda biex inkunu nistgħu nagħmlu xejn. Jien minn dejjem kont ifissat fuq il-medja. Allura kelli f'moħħi pereżempju nħolqu fuljett biex inkunu nistgħu dak iż-żmien stensiljat ovvjament. Barra l-leħen il-Malti ovvjament li kien aktar ħaġa formali. Rrid li nippruvaw nilħqu aktar żgħażagħ mill-università. Dak iż-żmien l-università kollha forsi kien hemm 300 student għodi kollox qed ngħidu, bis-suġġetti kollha, għodi kien hemm ftit ħafna. Bejn 300 u 400 forsi l-iktar. U niftakar konna ħloqna fuljett jismu Min nixxija, illi fih konna nippubblikaw poeżiji, konna nippubblikaw minn kollox. Barra minn hekk, jien kont ukoll l-editur tat-Toga, li kienet il-ġurnal tal-Università. U konna darba f'sena noħorġu edizzjoni letterarja. Li fiha laqda tal-Malti ovvjament kienet il-nies tal-laqda tal-Malti jippubblikaw l-istess domandi daw, u li x'imkien qegħdin id-dar xi darbi oħra. U di fl-laqda kont mill-qisu 76 sama ovvjament sama graduate fid-79 sewa fl-ewwel wieħed. Kien ħa post José Aquilina, il-professur Aquilina, il-professur Duncan Sant, il-teologu, il-traduttur tal-Bibja, il-prinċipali, insomma, speċi ma' laqda Biblika Maltija. U ovvjament jien ukoll kien ħobb il-Malti. Niftakarni kien jien kont il-kaxxier tal-laqda, se jinbeħ jien not il-flus tiegħi stess, ma kont il-kaxxier tal-laqda. U segretarji dak iż-żmien kien hemm Carmen Dalli, li llum hija professur tal-pedagoġija fi New Zealand. U di konna klikka ħelwa. U t-nej, kemm Carmen u kemm jien konna l-Ingliż prinċipalment qed nistudjaw, u ma kellna l-Malti bħala jien tal-aqqa żgur. Carmen ma nafx jekk kellix, ma li kellha wkoll. L-idea kienet li nippruvaw nxerdu kemm jista' jkun nippopolarizzaw l-għaqda, u di mhux sempliċement tibqa' kif kienet saret fi żmien Aquilina biex ngħidlek qisu xi ħaġa formali fejn toħroġ leħen il-Malti, il-programmi tar-radju li kien ħadhom fidejh kompletament il-prof Aquilina dak iż-żmien. U di nista' ngħid il-programmi kienu ta' Aquilina milli tal-għaqda tal-Malti, tifhem? Imma ovvjament kien jitkellem fisem l-għaqda tal-Malti. U l-idea kienet li nippruvaw kemm jista' jkun niġbdu żgħażagħ mill-università lejna. Għalhekk dal-fuljett, pereżempju li konna nestensiljaw poeżiji, kitbiet, ma nafx nsejt kemm il-ħarġa konna ħriġna. Ħafna drabi kienu jkunu sempliċement folju ta' A4 mitni ta' fodiri, jew kultant ikun hemm 8 faċċati jew xi ħaġa hekk fodiri pesposijiet. Biss l-ikbar problema kienet ovvjament il-programmi tar-radju għax l-għaqda tal-Malti minn dejjem kienet kellha preżenza fuq ir-radju, ma meta José Aquilina artira dik speċjali. Xi ħadd kien qal li Ġorġ għaliex ma intħobbhom il-medja, fatt kont ġa għamilt programm programm qasir ta' 5 minuti niftakar kuljum fuq il-BFBS. Il-BFBS kien il-British Forces Broadcasting Service dak iż-żmien li kien jismu Maltese by Radio. Niftakarni konna nagħmlu il-forzi armati kif jagħmlu kif jitkellmu ftit kelmiet li emmulaw bil-Malti. U kont nħobbu, u kont anke għamil xi ħaġa fuq it-television dak iż-żmien diġà. Allura għax ma tippruvax tagħmel xi ħaġa inti. U niftakarni kont kellimt il-George Peresso li kien għeni ħafna biex nitgħallem kif għandi immexxi. U konna vvintajna l-programm mill-ħsieb għall-kelma. Li kien joħroġ kull ġimgħa tal-għaqda tal-Malti Università, ovvjament speċjala, qatt ma naqqasna li ngħidu dan huwa l-programm tal-għaqda tal-Malti Università. U li kien dam sejjer snin twal programm. Kien programm li sar speċi ta' vetrina ta' sperimentazzjoni beda bħala programm letterarju normali, fid naqraw il-poeżiji, ngħidu proza, poeżija, xi intervista li emmulaw, niftakarni niġri b'tape recorder fordiri minn dawk suppost portable, ma insomma kien tqil daqs brick fordiri.
illi kont immur għand il-kittiba u n-intervistom, niftakar imur s-sġiwi għand Giuse mamma tiegħek, Carmelo Vassallo, Giuse Delija, niftakar kont mort il-konvent għandu biex intervistaħ. Skoss, Kelin, ovvjament, kollha, daw in-nies kollha li kont intervistajthom. U tapes, suppost għadhom jeżistu, suppost. Imma niftakar nispeċi tal-linja, ovvjament, speċi nġewwela, niftakar Carmelo Vassallo, iċempilli għax tant konna ntlifna nitkellmu, li kont kważi bil-ħnien l-ħar karozza l-ura li ħal-ormi, konna għat ħal-ormi. U niftakar iċempilli d-dar biex jara li wasalt għaw skiħ. Kien ħelu skiħ, kien ħelu Carmelo. Ġembilli għajdu ta' li kien zorra, veru kien zorra, ma veru kien ħelu minn jeder. Fabli mill-laħjar. Ovvjament jikont ta' 18, 19, 20. Daw n-nis kont ovvjament. Kienu n-nis li jena studjajt il-poezija tagħhom, eccetera, eccetera. Konna namlu ta' tip ta' ħaġa. Konna esperimentaw ħafna. Niftakarni diskussjonijiet sħaħ, sewa, niftakarni dwar l-lum għedin jamlu ħafna fuq l-idea tal-holistic, li kollox. Niftakar konna bdejna, konna għamla diskussjoni sħiħa bħala l-Malti, bħala għodda li tista' tintuża appuntu biex taqqat flimkien dawn il-fazzjonijiet kollha biex ngħidlek, diskussjonijiet bħal Joe Frigieri, Oliver Frigieri. Kien hemm sensiela fejn konna għamilna sensiela fejn inħarsu lejn aspetti differenti. Pereżempju, id-drama serju bħal huwa Franza Beyer, intervistaw Franza Beyer, u drama farsesk, intervistaw Charles Take, pereżempju, taf inti, u nqabluhom flimkien. Kien sensiela sħiħa minn dawn. Sensiela sħiħa. Inqabluhom mal-arti, pereżempju il-verżjoni tal-arti, bil-comics bħala arti popolari, imbagħad biex ngħidlek l-arti viżiva, eċetera, eċetera, poeżija, tefhem kif tingħaqad magħhom. Programm li niftakar sew kien meta kien hemm Charles l-Arċisqof. Sewa, Charles kien hija l-Università, konna hawnhekk l-Università, u kien jikteb bil-Malti tajjeb ħafna, kien jikteb poeżiji kontinwament. U niftakar Brian Schembri, ovvjament, li kien għamel żmien direttur tal-Orkestra Nazzjonali. Niftakar nispeċi poezija tiegħi, poezija ta' Charles, moqrijin fuq ir-radju dirett u Brian Schembri jimprovizza fuq il-pjanu wara fis-sala prinċipali, fl-istudju prinċipali tar-radju dak iż-żmien. Niftakar ħafna minn dawn l-affarijiet. Biss kien ukoll żmien ta' dwejja, bħal pereżempju żmien meta kellna waqfu l-leħen il-Malti. Il-leħen Malti jien parteċipajt f'edizzjoni waħda biss niftakar. Li kienet l-edizzjoni appuntu illi fakret lil Giuse Aquilina, kienet l-edizzjoni kommemora lil Giuse Aquilina wara l-irtira mid-dipartiment. Imma niftakarni speċi kien dak iż-żmien meta kienet ħarġet liġi li ma tistax tuża l-kelma Malta, Malti, nazzjonali fil-medja, ma sax tużhom. Jew kollox, insomma, sax jistenna ħalut, pereżempju, fil-qaqa Maltija, ma sax. U niftakarni nikteb ittra bħala rappreżentanta tal-Malti lil direttur tal-istampa jew xi ħaġa simili, ma nsejt lil min, fejn ikun irreġistrata appuntu l-rivista, fejn għattilhom li minħabba li issa ma nistgħux nużaw il-kelma Malti, allura leħen il-Malti ma jistax jibqa' dak li kien ħajkonna waqfu l-pubblikazzjoni. Wadili kien hemm is-sabiħ u kien hemm id-dwejja. Jina naħseb l-aktar memorja l-qalbi kienet il-ħbiberija kbira li kellna, li kienet imxet l-appuntu fl-imħabba l-letteratura u fl-imħabba l-sim Malti. Konna ħobbu wisq, tifhem? U mhux bħallum ma kienx hemm daqshekk diversifikazzjoni għall-Ingliż fl-università. Imma ovvjament aħna konna il-maħbubin tal-Malti biex ngħidlek. Biex ngħidlek sidna ħbiberija partikolari għaliex konna qed naqsmu xi ħaġa li kellna passjoni kbira għaliha. Imma loġikament anke dawn l-attivitajiet, il-fuljett, leħen il-Malti, il-mleħsib għal-kelma u dawn l-affarijiet l-ħan kollha, tifhem? Kienu niftakarni kollha kienu għal-qalbi. Jien kont ikaxxir, flus ma kenniex. Iżmien ma kontx għalhekk, baqa' xi pesposijiet. Fil-fatt, meta l-għaqda kienet ġiet kostitwita mill-ġdid, nies bħal Joe Borg, eċetera, eċetera, niftakarni infittex id-dar ġo kabinet illi fih kelli kax landa, il-ġo fiha kien għatem xi flus
Qed nitkellem fuq xi 20 lira ta' bordieri ta' dak iż-żmien, jew xi ħaġa simili. U niftakar nipoġġihom ġo envelope u ntihom il-ġo borġ. Bordieri, dawn affarijiet li badi ħaġa u bqajt fil-fatt anke kont terġajt da' sirt membru tal-għaqda dak iż-żmien, ta' inti. Badi bażikament hija kienet naħnu dak espressjoni bl-Ingliża, kienet ukoll training ground l-għaqda għalina bħala nies li sirna attivi ħafna anka fil-qasam studentesk. Jiena ma' żmien sirt anka l-editur tat-toga li flimkien mal-istudent kienu żewġ ġurnali tal-università, kif għadlek biex konna noħorġu anka dik il-ħarġa letterarja. Sirna attivi bla ma ridna politikament, tifhem x'rid ngħid, bedi mmexxu l-istudenti ta' żmienna, imma min l-esprit de corps biex ngħidlek tal-għaqda illi tagħna din l-ispinta. L-istess diffikultajiet kważi li qed taffaċċja llum, bid-differenza li forsi ma kinux daqshekk gravi għax ma kienx hemm daqshekk minnhom. L-Università llum għandha 10,000 student, jew 9,000 10,000. Dak iż-żmien konna ma nafx jekk 400 jew 600, ma żgur ma konniex naqbsu 600, ma għalija xi 400 konna volili, b'kollox qed ngħidu, bil-mediċina, bit-teoloġija, b'kollox. Konna fil-kors tal-honors fl-Ingliż konna 4. Sewwa, fil-Malti kien hemm xi 3 jew 4 li kienu honors qed jagħmluhom. Pawlu Ellul, bella kumpanija volili, speċi klikka ta' żmieni, sejn għandu 61, volili hemm aħna. Ktar dawk il qabżu 60 tajt mela dawk kienu żmien li kienu hemmhekk. Id-diffikultajiet li kellna kienu appuntu li l-Ingliż kien maħbub ħafna. U ma għandna xejn li bl-Ingliż ikun maħbub ħafna, ma ħafna drabi ħassejna li l-Malti kien qed jitwarrab. U llum ovvjament kien ħossu ftit iktar, ma l-problemi endemika hemm kienet diġà il-bażi. Ovvjament problemi bħal liġijiet li waqfuk milli inti aċċualment esprimi ruħek fl-iktar mod liberu possibbli. Dawn huma affarijiet li kienu jaffettwawna. U parti minn hekk kien dipartiment żgħir ħafna. Meta ngħid laqda ħal-Malti dak iż-żmien volili bażikament il-kumitat kienet laqda ħal-Malti. Il-kumitat kien laqda ħal-Malti, ma konniex ammonti kbar ta' nies. Imma konna ġejjin minn ħafna dipartimenti. Volili mhux sempliċement dawk li kienu fid-Dipartiment tal-Malti, Dipartiment tal-Ingliż, Dipartiment tal-Ekonomija, Dipartiment tal-Istorja, Dipartiment tal-min kien hemm aktar tal-Filosofija, tiftakar. Dawk kollha kienu membri tad-Dipartiment tal-Malti Università. Attivitajiet per se ma kienx ikollna ammonti kbar. Kien ikollna xi sonelumier kultant, konna nagħmlu xi qari letterarju kultant, kienet tinżel għasel. Tazzambit, imma u kienet tkun intenzjonata li jkun hemm ftit nies. L-idea kienet li tkun xi ħaġa intima aktar minn ħaġa oħra. Imma pereżempju, l-interess fil-eżempju meta aħna konna ħorġu t-toga letterarja, konna nimlewha. U niftakar kien ikollna ħallu affarijiet barra. Dik kien hemm ħafna interess fil-kidba. Qed ngħid, u dik ovvjament iġġal aktar ukoll nies illi kienu jinteressaw ruħhom mbagħad fl-għaqda nnifisha. Ma kienux membri tagħha, ma kienu ħanuża espressjoni Ingliżi, affiliate members. All right, okay, membri aġġunti, all right biex ngħidha bil-Malti. Naħseb il-programm tar-radju, il-neħsib għal-kelma, għax kienet niftakarni speċi l-kreattività tiegħi kollha li għadha sal-lum forsi tbaqbaq kemm iktar milli nixtieq. Alright, kont fajta fih niftakarni. U niftakarni biss permezz tiegħu wkoll. Kont rabbejt imħabba għar-radju. Jiena ovvjament appreżentajtu produċej programmi fuq television, produċej programmi fuq ir-radju kemm il-darba, sewwa fuq ħafna stazzjonijiet Malta, speċi hawnhekk. Anke niftakarni darba minnhom anke rbaħt il-premju tal-autorità fuq għal-programmi tal-radju, ma minn hemm beda kollox. Biex ngħidlek xettel fija l-imħabba għal-radju bil-Malti. Ma naħsibx li għamilt l-ebda programm bl-Ingliż fuq ir-radju, dejjem bil-Malti għamilthom, għax ħassejt li dak għandu jkun. Il-Malti, le, barra minn hekk, il-Malti huwa lingwa espressiva immens. Il-mod kif tista' esprimi ruħek bil-Malti dwar Malta ma tistax esprimi bl-Ingliż. L-Ingliż hija lingwa importantissima u ma tistax tgħix mingħajrha. Jien niżewġ barranija, allura xi ftit jewwis l-Ingliż nużah il-ħin kollu.
Imma l-espressjoni bil-Malti, meta ġi biex titkellem bil-Malti, jien inħossu l-Malti, nammetti miegħek li anke l-ftit novelli esperimentali li ktibt, l-enfasi tagħhom qiegħda fuq l-onomatopea. Il-fatt li l-lingwa Maltija ħarxa kemm ħarxa, imma sadattant tirrappreżenta perfettament l-ħsus tal-Malti. U għallu speċi nemmen li anka meta nġi biex niddiskutu, ma ġew xejn billi nitfgħu xi kelma bl-Ingliż li emmolaw. Ġewwa ma ċed-dinja sewwa. Imma li l-bażi u l-idjoma tkun Maltija. Opinjoni. Tatni ħafna affarijiet, tatni kollox, bażikament. Għax kienet l-ewwel nett kien żmien meta kien hemm bżonn illi l-istudenti mhux sempliċement jgħixu fil-librerija. Kien hemm ħafna problemi politiċi dak iż-żmien, bħal hemm dejjem insomma politika l-Maltin inħobb ngħid il-Maltin morda bil-politika. Fatt anke xogħol ta' cartooning li nagħmel fuq dir niġbed saqaj in-nies bis-saħħa tal-politiċi. L-ħares ma kienu fluma xi m'għandix bid nitnella biex nagħmel. L-argument huwa sempliċi ħafna fuq dir illi kien żmien li kienet diffiċli ħafna l-istudent jgħix biss fil-librerija, l-istudent jgħix biss fil-kotba. Sadattant il-maġġor parti tal-istudenti kienu jagħmlu ħadd il-ħaġa. U dik kienet xi ħaġa li kienet kidni ħafna jiena. L-għaqda provdiet li forum fejn jiena stajt noħroġ il-barra minn l-istudju formali li tagħtik università u hija xi ħaġa li għalmitni ħafna dik. U sal-lum stess, fil-fatt ħafna drabi l-istudenti tiegħi stess itsikuni billi bċajt jgħidu li doctor participation. Għax tant nenfasizza l-importanza tal-parteċipazzjoni faqdiet li huma barra ir-rutina regolari tal-istudju tal-università. Għaliex hemm tikber. Tikber permezz ta' dak ix-xogħol li tagħmel barra mir-rutina tal-università. Rutina tal-università titmalek moħħok. Imma ir-rutina biex ngħid hekk jew nuqqas ta' rutina hekk inti trid tal-għaqdiet fl-università titmalek ruħek. Dunkarn, Dunkarn kien ħelu, Dunkarn kien ħelu. Ifimni, jiena u Dunkarn, f'dan is-sens, Dunkarn ovvjament biex ngħidlek temporanjament is-siġġu tal-Malti, għaliex hu ovvjament il-qasam tiegħu kien l-Ebrajk, eċetera, eċetera, bħal-Malti kien jafu aktar minn kulħadd. Ma kienet temporanja, f'sens li ma kien hemm l-ebda bniedem ieħor kwalifikat biżżejjed bil-professorat illi seta' jieħu dak is-sede meta irtira kull dak iż-żmien mhux bħallum. Żmien kien hemm is-sede tal-Malti, kien hemm is-siġġu tal-Malti, sewwa. Allura meta kullina rtira s-siġġu salvaganti, allura tidħol xi ħadd floku, tifhem? Nies bħal Oliver, nies bħal Albert, kollha kienu għadhom fil-bidu. Tifhem x'rid ngħid? Qasna fejn kienu ġabu dottorat dak iż-żmien kienu għadhom m'għandniex 100% ċert. Ma kienu jgħalmuni kollha, Oliver Frigieri, Albert, sewwa Eduardo Fenek, għalih fillu wkoll, sewwa l-klikka kollha, Dunkarn minn nifsu, sewwa. Ma il-relazzjoni tiegħi ma' Dunkarn kien iktar waħda ta' ħbiberija mill ħaġa oħra. Konna nċajtaw ħafna flimkien, konna biex ngħid hekk u kien naħalli fidejna. Badin ma kienx bniedem illi ma kienx jikkmanda bħalma kien kull rispett Giuseppe Akolina, kemm jikkmanda b'mod tajjeb ta' bodi ma ngħidx ħażin. Ma kien iktar bniedem illi jitlaqna fidejna. Ngħidulu ħanamlu hekk Dunkarn. Merba biku mexxu, kunu bil-kien. Tifhem? U mexxu. Imma ta' spiss kollha anke niċċajtaw flimkien. Kien dak iż-żmien li qed jaqleb flimkien oħrajn il-bibja Malti u niftakar ta' spiss kien jatlif ordiri jitħaq għax ikun sab xi biċċa laqas kabruża fil-bibja biex ngħid hekk. Għadu kif qalibha Malti, jismaħħa Ġorġi jgħid l-ispeċla. U nitqu ftit flimkien kien uman ħafna. Kien liedem uman ħafna. Kien ħelu. Li niftakar il-Carmen. Carmen semmejta Carmen dalli. Carmen kien segretarja. Dunkarn kien president, Carmen kien segretarja u jien kont il-kaxxir. Aħna konna uffiċjali tal-kumitat bażikament. U ma kien hemm il-membri. Kien hemm xi ħadd li jħossib il-pubbliċità, xi ħadd hekk, eċetera, ma kienx hemm safejna fien timbri uffiċjali. Il-timbri uffiċjali kienu president, segretarju u kaxxir. U niftakar jien sitt kaxxir, niftakar, speċi konna deċdejna li Carmen tkun għand segretarja. Messaġġ, speċi flus ma kienx hemm, jien kont kaxxir bla kaxxa biex ngħidlek literalment preżenza. Imma dik kien hekk kien żgħar ħafna. U sfortunatament billi anke l-università mbagħad x'kienet wara ħafna. Għaliex ovvjament kien dak iż-żmien meta politikament aħna sirna l-Università l-qadima u l-Polytechnic saret l-Università l-ġdida. Fatt jiena għandi
l-ewwel degree tiegħi hemm miktub mill-Università l-Qadima. Naħseb l-unika sena li ngħataw minn hemm, parċmina kien dak mhux bħallhom karta. Sewa, u dak iż-żmien, allura anke l-istudenti naqsu u ċerti studenti b'eżempju tal-arti ovvjament sparpaljaw, aħna konna l-aħħar honors. Tal-ġismu, inqata' il-fakultà tal-arti ma baqgħetx. Baqa' biss il-fakultà tal-mediċina, il-fakultà tal-liġi, il-fakultà tal-edukazzjoni, eċetera. Kiex hemm ħafna snin. Allura speċi ovvjament speċi kollox sfuma, kollox ġi fix-xejn. Literalment kif jgħid T.S. Eliot, not with a bang, but with a whimper. I mean, eventualment jena speċi bat kont attiv ħafna fi trade union, kont attiv ħafna fi zaħaddi ma' Sara, kont ovvjament speċi l-ewwel kienu kont ħafna il-pubblikazzjonijiet, allura kont ħalt part-time niftakarni mal-Klab Kodba Maltin, kont niproduċi l-Heritage, niftakar kont nagħmel disinji tal-xhur tal-kodba tagħhom, niftakarni kont il-dejjem li produċejt flimkien ma' Paolo Mizzi il-kollezzjoni ta' Dunkarm, iftakarna morru għand Envin Cremona biex jagħmlilna l-qoxra tiegħu tal-ġabra tal-poeżiji kollha ta' Dunkarm ta' Oliver. Sewwa. Dik ħafna minn dawn l-affarijiet, ma saqtant kont dħalt nagħllem is-seminarju, fl-iskola tas-seminarju. Part-time l-ewwel sena mbagħad kont qlibt full-time u fost oħrajn kont nagħllem ovvjament il-Malti, iż-żgħar. U xi sentejn wara niftakarni kienu talbuni Stella Maris College jekk kontx imħajjar nagħllem il-Malti at sixth form level. Allura bdejt nagħllem il-Malti wkoll is-sixth form Stella Maris College. U meta kien hemm xi problemi anke fl-iskejjel tal-Knisja u l-għallim tal-Malti ta' San Luigi kien ta' sixth form San Luigi kien mar mal-gvern, jien niftakarni kont ħalt għal sentejn biex inqajjem il-ġdid il-Dipartiment tal-Malti ta' San Luigi u il-Malti baqa' f'qalbi. Għalkemm eventwalment ma komplejtx nistudjah, imma għallimtu għal snin twal, sewwa, sa ma ġejt l-università, x'imbagħad ovvjament ma komplejtx. U bqajt inħobbu ovvjament. Għamilt snin twal, editor tas-Satar, għamilt 16 sena. Neditjaw, nipproduċi s-Satar, flimkien ma' Viktor Fenek, sewwa. Ovvjament pubblikajt ammont ta' kodba tfal, ktibt xi żewġ jew tliet kodba anke għall-kbar, novelli esperimentali, imma niktar qalbi huma l-kodba li ktibt għat-tfal. Produċejt comics bil-Malti, għadi l-ewwel bniedem, fil-fatt kienu jgħiduli b'ċajta missier il-komik Malti, sama issa tela ġenerazzjoni ġdida u biex jitnalħu qed jgħidu li nannu tal-komik Malti u għadiri. Ma għadu xejn nefu hemmhekk. Għadi il-Malti baqa'. Tifhimni speċi, kemm issa qiegħed il-kap tad-Dipartiment tal-Komunikazzjoni, nemmen ħafna li waħda lingwa hija waħda mill-aktar affarijiet importanti biex inti tikkomunika. U bla dubju ta' xejn li f'dal pajjiż il-Malti għandu jkun l-qalba ta' kif nikkomunikaw.